Kuluri u stile differenti, prints u kuluri klassiċi. Prezzijiet raġonevoli, kumdita u kwalità. Din hija l-kollezzjoni tal-swimwear ta' Tiffany Pisani. Għandi ħafna modelli ta' swimwear, inkollet nżid ukoll, għandi ħafna kuluri u ħafna sizes differenti. Il-prezzijiet differenti ukoll, jiġifieri kulħadd jista' jsib xi ħaġa li tixraq lilu. Iżda x'jagħmel il-kollezzjoni ta' Tiffany partikolari? Jiena onestament naħseb il-kwalità. Il-kwalità l-materjal qiegħda tajba ħafna, is-servik u din mhix bikini jew swimsuit li tixtri ta' darba u daqshekk. L-swimwear ta' Tiffany Pisani issa flejbel si, ħanut f'tas-Sliema immexxi minn Adrian Grek Kumbo. Aħna ġibna il-kollezzjoni ta' Tiffany pjuttost tard fl-istaġun. U għalla jbirek nista' ngħid illi konna mistaġbin. Għaliex bejna ħafna minnhom. Laqas konna qed nobżu li se jħorġu daqshekk. Ir-raġuni għax il-kollezzjoni tagħha hija naqra differenti ħafna. Tilbes bikini ta' Tiffany min tistessi pimkien. Minn kull disin ta' swimwear ikun hawn ħamsa biss. Bekk hija assigurata l-oriġinalità. Il-ħwejjeġ li jagħmlu parti mill-kollezzjoni ta' Tiffany huma maħdumin il-Brażil. U aktar informazzjoni dwarhom tista' tinstaf fuq il-website ta' Tiffany www.tiffanypisani.com. Tkellimna mal-mudella Maltija fuq il-pjanijiet tagħha għall-futur immedjat. Issa sejra lura Londra London Fashion Week u ħammur għal dritt tal-Pariġi għal Paris Fashion Week. U mbagħad ħammur Hong Kong u ħandur l-Asja hemmhekk. Allura għandu ħafna pjanat bħalissa. Nemmnu fiha ħafna li ħsibna nkabblu l-biżniss tagħha iktar milli qed naħsbu.